Ta' kolla minn komlu tħobbu il-klip wasanna għas-sezzjoni preferita ta'kom fejn ikonna razza differenti kull ġimgħa. Nil-qamijaj lil-dan ix-Sciberras li qed magħna, nawguralek nixtieqek is-sena tajba xi sa bdejna sena ġdida. Tal-ispettaturi tagħna. Eżattament. Anka lil-ġew. Iva, nilqa' magħna wkoll lil-ġew attart u lil-Xarmejn Delija. Grazzi ħafna li joġokom tkunu magħna hawnhekk f'dawn il-żewġ tikli verament meraviljużi. Mela Dennis, illu manna il-grifon u xek bħala razza. X'tgħidilna dwarha bħala introduzzjoni? Bħala grifon għandna kif qegħdin taraw huwa breed żgħira ħafna, ġifieri huma small breed, huma companion dog, hawn min jgħidilhom jaqgħu taħt it-toy breeds mal-Ingilterra. U fil-grifon insibu tliet tipi. Mala insibu il-grifon ta' Brasil grifon, għandna il-Belġ. U insibu l-smooth coat. Ġirna kanna zewċipi different u għamtipi. Kanna zewċipi u insibu u kol t-tielet u jħed li huwa smooth coat. Li jħed u barbakon. Ġifiri, dawna jgħajtu ħafna għalej il-pajis taħħom, maqsumin ġifiri anka fit-tlieta, ġifiri u jħed li jgħajt l-istiti u jħed li l-pajis u li jħoraċu huwa smooth coat. Dawna u illom ġifiri mill-1400, ġifiri mill-1434 insibu li fil-Belġium meta kienu fl-istalle li nsibuhom ħafna kienu biex jinaħħu il-rodents kollha, ġifieri kienu jmorru u jaqdu l-ġrieden bħalma llum għandna l-fox terrier, ma dan kien proprja x-xogħol tagħhom. Huwa terrier-like dog, ġifieri fl-antik, ġifieri minn fejn bdew jorġinaw huwa simili ħafna ta' terrier. Però ġifieri l-crosses li ħarġu għax inti tinsiex li fil-World War I u anka fit-tieni gwerra dinjija, ħafna mill-breeds spiċċaw. Għax minn ħadhom ħabba kowz, minn ħadhom ħabba l-gwerra, kien hawn ħafna problemi ta' ikel u allura ħafna mill-breeds spiċċaw. Però rridu ngħidu wkoll li kien hemm Reġina ġa l-Belġium li kienet tipparteċipa anka tix-xogħja u kienet tibridja u minħabba fija kien hemm ġifieri ammont qatt ma kienu b'daqshekk popolari din il-breed, ġifieri dejjem issibu ġifieri ftit f'kull pajjiż, ġifieri kemm f'Malta li naf ġifieri li għandhom li għandu ġew u forsi jew għaw xi ħaqqa ma tantx huma komuni, ġifieri mhumiex komuni. Però ġifieri fid-dinja kollha mhumiex komuni. Però kelb li huwa sabiħ ħafna huwa żgħir li għandek ġifieri il-coat jew huwa wire hair, ġifieri huwa ġifieri jrid xogħol ta' stripping. Ġifieri jekk. Mela jirrikjedi ħafna ħin u xek. Jekk inti ġifieri ħasum ma' xogħol jirrikjedi ħafna ħin. Issa tkellimna iżjed tard fuq grooming. Però smooth coat jieħu inqas. It-taħlita kienet biex ħarġu dawn il-breed għandek il-black pug, għandek il-Cavalier King Charles, għandek il-Ruby Spaniel u bekk ħarġu daw il-ġiex tipi. U l-ismut ħareġ kienu fil-bidu kienu jinaħħuhom, però mbagħad bdew iżhomhom peress li għandu l-pag ġa fih. Allura ħareġ hekk ta' naraw ġifieri simili l-istess ġifieri bħal dawn però huwa short coat. Qisu bejn pag u kelb tal-but fejtu ieħor. Imma ġifieri kelb ħelu wkoll fihom ħafna enerġija. Importanti għalkemm żgħir ġifieri tarah. Irrid ix-xogħol tiegħu ġifieri mhux għax żgħir ma toħorġux, xorta trid ittieħ dik id-dawra biex jħaddem l-eżerċizzju. Importanti l-eżerċizzju hekk. Tajjeb. Ħażaq sif titil Joe. Joe, x'għidilna dwar din ir-razza u għaliex ħażilta wkoll għaliex iddeċidejt li tibda trabbi din ir-razza? Din normalment mara tiegħi estri ġifieri kienet rathom daw il-klib u weblitni biex jiġifieri nibda rrabbi minnu, fim? Mu jiġifieri għandi daw it-tip ta' klib. Għax konna fil-li jirrikjedu ħafna xogħol, qed tifhem ta' hand stripping u hekk, qed tifhem li tagħmlu x'armejn. U fil-bidu ma tantx kont bej ħaltejn għax qed stripping u hekk peress li huma il-valur tagħhom u bħala show dog, qed tifhem trid tagħmel stripping kemm jista' jkun perfett. Tifhem. Imma jien dejjem ngħid illi where there's a will, there's a way. Eżattament, naqbel perfettament. Ma tajċ qalbi as such, qed tifhem
u għari u esperienza u kontakt ma nies ta' barra wekko dan u sperimentajt fuq il-klib tiegħi stess, jiġifieri u xarmej u illum nista' ngħid illi għandna know-how u knowledge fuq stripping mhux ħażin. Tajjeb ħafna, bad l-esperjenza titgħallem iktar. Eżatt, eżatt, by trial and error. U kulħadd ikollu l-istil tiegħu kif jistrippja. Pereżempju, jiena nħobb dak it-tip, pereżempju, breeders oħra jobbu. Barra minn Malta ovvjament hawnhekk s'issa ġifieri hemm xi ħadd ta' għawdex sa venna fien il-bija aħna biss li hemm il-grifons qed tifhem imma barra minn Malta ovvjament hemm vastu ħafna breeders u kulħadd ikollu il-gostju ta' ċertu stripping hemm min imur mal-ktieb standard u hemm min ifimni ikollu ċertu gosti qed tifhem. Imma l-importanti illi inti ikollok il-kelb tiegħek tistudjah tara il-fizonomija tiegħu qed tifhem u tipprova tagħmel stripping kemm jista' jkun biex taqlalu l-aqwa li jkollu, fim? Ovvjament, għax dak huwa s-sigri ta' kull ħaġa li tagħmel. Għax l-stripping jista' pereżempju mhux jgħatti imma tista' tirranġa ħafna affarijiet bih, tifhem? Kulinkwa kelb ma xi l-grifons biss il-klib tal-stripping huwa xi ħaġa oriġinali għax tista' tirranġa ċertu. Allura b'mod intelligenti inti titoħroġ l-isbaħ tal-kelb u xejn. Iva, eżatt. Tajjeb, intu rutti fuq Charmaine. Charmaine, inti l-groomer u xek, xtejdinna dwar dan l-stripping li jrek jgħedi ħafna ħin, ġifri kif tipprepara inti kelb bħal dan għal xow? Ma tistax tagħmlu f'ġimgħa. Nibdew nippreparaw minn tliet ġimgħat erba' ġimgħat qabel. Tajjeb. Għax għaw irrid ċertu żmien biex jikber mħabba hawnhekk, sa jrdu jidru differenti. Eżempju, bħalissa naf li għad baqalu xi ftit hawnhekk, peress li next week għandna xogħol. Allura ir-ras u wara nħalluhom għall-aħħar. Tajjeb. Biex jidhru ovvjament differenti. U dejjem tara eżempju dan nagħmlu ras u dom. Dak noħob noħroġlu differenti minn dan. Kollha tara xi xraq magħhom. Skont l-istatura tal-kelb, għax tiskanta l-ħorja l-istess razza, pereżempju għalkemm dak iswed, dak aħmar u dan iswed, però kull kelb huwa kollu l-oriġinalità tiegħu, allura inti tkun tistudja, tara ħilmi u tara liema grooming u liema stripping huwa l-aħjar. U dejjem xi kultant dejjem tisperimenta, għax xi kultant mhux dejjem ikun kollox eżatt, għax dan oġġett tal-idej, mhux ta' magna li ħadd tagħmlu perfett, li tija jgħidu. U rrid ikollok ħafna paċenzja. Eżattament, ħafna paċenzja. Xi kemm joħodlok ħin biex tagħmel l-stripping? Ifhem, ħin eżatt, eżempju dan darba minnhom minn ħames sigħat. Nilaq mijat. Ħames sigħat. Letteralment ħames sigħat, però kien ġini perfett. Jiġifieri ħames sigħat fis-sens. Il-biċċa ta' taħt biss qed nitkellem. Il-biċċa ta' taħt biss ħames sigħat. Għax bejn joqgħod jiċċaqlalek, bejn ma rridx inweġġgħu. Għax inti ma tistax taqbad tistrippja kelb f'ġurnata. X'hekk kollu ovvjament jħallu. Il-kelb ovvjament iweġġa' u xi ftit jew wisq ħajweġġa'. Ġif f'ġurnata ma tistax tagħmel. U min jagħmlu f'ġurnata jiena lija naraħha moħqrija. Jiena nħobb naqra f'kelb hekk għax-xogħol fint. U meta ma jkunux għax-xogħol, ovvjament isidu ħadd tafżahu. Tgħidu isma' jekk tridu eżattament bħal tax-xogħol, inkelb. Tittiktar ħin. Tittibbil jahma. Tittibbil mot. Biex toħroġ is-sabiħ tiegħu tittamel ix-xogħol bil-mot. Bħala għajnejn jitħamġu jew ma tantx? Eħe, jitħamġu. Jitħamġu l-għajnejn. Għax hawnhekk kollhom is-suf ukoll u titqatalhom minn hawnhekk ukoll. U tittinsħilhom. Kuljum titnaddaf l-għajnejn. U grooming ukoll, jiġifieri li tgħaddi l-pil, għax ovvjament inti iżjed mażhom il-pil tiegħu ħaj, għax dak għandhom tip jgħidulu ta' undercoat. U dak trid tneħħih kważi kuljum. Su tajjar, ikun fuq ġewwa, għalhekk jgħidulu undercoat biex joħroġ. Ixin kuljum ukoll importanti. Ifimni, mhux kuljum praċett, però iżjed ma tagħmlu, iżjed tajjar, għax tiskanta dejjem jinqala dan li jgħidulu isu tajjar l-undercoat. Tajt iwa kif dam il-bir ħallum reġgħu. U minn fejn inqala, minn fejn kiber. Tiskanta, ikollok ċertu tools tal-stripping jew xkupilji li naħħu dat-tip ta' undercoat. Tajjeb ħafna. Dennis, xtejdinna aktar dwar forsi dwar liter u bħala forsi standard varjaw forsi minn raġel għal marra.
Mala bħala saħħa dawn huma klieb li ma tantx jibagħtu minn Mart, però ġifieri xorta jiġu ttestjati għal xi Mart jistgħu jkunu ġenetiki. Għandhom problema li jgħidu l-sirinġa mela, ġifieri l-aħjar li dejjem nittestjawhom ma xija xi ħaġa tkun bejn il-moħħ u l-ispina, hawnhekk jiġifieri jkollhom però qasbiż taffethom u hawnhekk li taffethom. Allura l-aħjar ħaġa li għaw testijiet tista' tiċċekkjah, però hija ġifieri meta jiġu għal mating hija xi ħaġa li jixtru normali, average size ikunu minn 1 sa 3, però ġili kienu ta' 6 ġviri li zitt. Li rajt li kienet 6, ma normali ikunu minn 1 sa 3. Importanti li dejjem nafżaw il-vet biex dejjem ikunu aġġornat biex kien għala bżonn ta' ċesarja imur u unsibu il-vet ikun qiegħed magħna. Bħala kelb kif qegħdin ngħidu ġifieri il-wire hair irid iżjed xogħol, ġifieri xogħol ħadd iggrumjah u tibbetnah kuljum. Ismu tkot ma fih ġaqsek xogħol. Importanti kif qegħdin naraw il-wiċċ huwa ċat ħafna, għandu l-expression marret ħares ġifieri jisu ta' bniedem u anke hawn min jgħidlek u għandu monkey face. Ġifieri l-imnieħer qiegħed jisu iżjed ippuntat il-ġewwa. U snin jinżlu minn level sa' slightly undershot. Ġifieri għandu full dentition bħal kull kelb ieħor ta' 42 teeth. Kelb li huwa square, ħafna ġifieri kemm hu għoli għal-mod tal-kelma minn saqajh sa' shoulder blade ikun minn qudiem miċ-ċest sal-warrani tiegħu. Importanti li jkun jidher ħafna square, mhux 9 to 10 għal-mod tal-kelma. 18 to 20 cm u tinsiex li l-kelb huwa small breed, ġifieri l-aħjar li jkun bejn 2.7 sa 4.5 kilos, għalkemm jibdew minn 2.2, ma liżiet preferabli jkun mhux daqshekk żgħar ta' 2.2, ġifieri l-aħjar minn 2.5 u jitla sa 4.5 kilos, ġifieri qegħdin naraw kemm hu companion dog u jew tista' tgħidu lap dog. Però mhuwiex kelb li ħatagħmel ħafna ħin bih tara t-television, xuwa kelb attiv. Vivaċi ħafna attiv. U jieħu biċir jilab, ġifiri. Però ġifiri kelb sabiħ ħafna, kelb tajjeb ħafna għal-ġaddar. Però rridu ngħidu għalkemm kelb żgħir. Meta fil-familja hemm tfal li jkunu iżgħar minn 5 snin, irridu noqgħdu daqsxejn attenti. Kif qed ngħidlek li qabel kellhom dak il-ħafna terrier ġa fihom, kienu working jaħdmu ġal l-istallel ġifieri ma' żwiemel u hekk. Ġifieri l-ewwel biex ma jwaġġawhomx tfal ta' under 5 years qed ngħid għandek għazza u xnaħad biex ma jwagġaw xil-kelb. Kultant jazgħu għom sew soft toys, jek ħatwagġaw, ma jrid ħajdur ġviri. Pero kelb li tħu peċir biħ, kelb li tnajdlek l-expression tijaw jurik ħafna intelligenza. Tiġibdek mill-lew. Għandu l-expression tijaw jaff jgħamil wiċċu ġifiri ekki u għal-qalbu tara jisu għet jitħaqlek, għandu l-expression ta' bnidem, eżat. U kelb ideali ħafna. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, grazzi lil Joe, grazzi wkoll lil Charmaine li kienet magħna u grazzi wkoll lil Dennis tal-li oġobkom ukoll twasslu lna din l-informazzjoni dwar din il-breed il-grifon illum dwar din il-breed partikolari. Grazzi ħafna li kontu magħna. Minn hawnhekk infakkarkom fil-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-Annimali, itlu fil-Facebook page għamlu l-kummenti tagħkom, tistgħu tagħmlu domandi wkoll il-mistidna tiegħi ukoll għamlu share ħalli tkunu tistgħu tipparteċipaw regali li għanna hawnhekk fuq il-set tagħna hawnhekk. Grazzi ħafna li kontu magħna u minn hawnhekk inkomplu bl-andament tal-programm tagħna tal-lum.